il-pożizzjoni tal-korp biex toħroġ il-verità kollha ta' dak li ġara f'dan l-inċident. L-autorità killa do self defense imma l-antjem do biex taqdu roġol marej. Il-Pulizija tixtieq tagħmel ċara, l-amministrazzjoni tal-korp tixtieq jagħmilha ċara li m'għandu l-ebda skop li jaħbi xi evidenza biex jiddefendi l-azzjoni tal-Pulizija konċernati. 5 snin wara, is-sitwazzjoni għadha l-istess. L-inkjesta maġisterjali dwar il-qtil ta' Bastian Borġ ta' 52 sena magħruf bħala Bastian Taxxot għadha mhijiex konkluża. Huwa nqatel minn 5 tieri sparati mill-Pulizija. Mitlub jikkommenta dwar fiex waslet din l-inkjesta il-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo Starmana illi xewqa tiegħu hija li din tiġi konkluża malajr kemm jista' jkun. Madankollu, 5 snin wara, il-qraba ta' Bastian Borġ x'qed jistennew? Anzi, dik il-ħaġa nixtiequ aħna li ssir ġustizzja vera u tingħalaq l-inkjesta mhix tibqa' għaddejja. Fil-jiem li ġejjin, il-Maġistrat Jacqueline Padovani se tinħatar imħallef. Ħafna din jistaqsu fosthom il-korp tal-Pulizija u l-qraba ta' Bastian se jiġri jekk l-inkjesta ma tingħalaqx sakemm tinħatar imħallef. Iżda x'ġara fl-4 ta' Mejju ta' 5 snin ilu. Kien il-ġimgħa 4 ta' Mejju 2007 għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħaxija. Il-Pulizija fl-Assa ta' Ħalqormi tasli l-informazzjoni il raġel kien qiegħed jagħmel ħsara fuq vettura li kienet ipparkjata faċċata ta' każin. Sija wara, f'temp ta' ftit minuti jitlu 3 rapporti differenti fl-Assa ta' Ħalqormi dwar storbju, teddid u vandaliżmu fuq proprjetà privata li kien qed isir minn Bastian Borġ. Bastian Borġ jidħol f'ħanut tax-xorb fit-Triq il-Kbira. Daħal kien qiegħed barra ġie hawnhekk. Poġġa bil-qiegħda għalli għamil li birretlu kif rajtu. Għetlu mġi għatu kafja? Għalli ma għamil li kafja. Għamiltu kafja, batza ġaqam, għalli għamil li għaxej għena zatta. Għamiltu li xaħtiriet, poġġa bil-qiegħda ħareġ barra ġew il-Pulizija. Surġent u żewġ kunstabli joħorġu mill-Assa, jirkbu l-karozza tas-servizz u jibdew jfittxu lil Borġ. Wara ftit tal-ħin kien identifikat fejn qiegħed, fit-Triq Korea u jkun imwissi biex jaqaf. Kien f'dan il-moment li Borġ waqaf, dar lejn il-Pulizija u beda jxejjer mus fid-direzzjoni tagħhom. Tiżviluppa taqbida fiżika bejn is-surġent u Bastian u f'dan il-ħin sparat l-ewwel tir mill-pistola tas-surġent. Borġ jintlaqat fi spaltu. Mid-drub Borġ jimxi minn Triq Korea lejn Triq il-Kbira. Hawnhekk il-Pulizija jerġgħu jippruvaw irrażnuh. Sparati 4 tieri oħra, 3 f'sidru u ieħor f'rasu. Il-konsegwenzi ikunu fatali. Rizna kollha barra u rajna l-Pulizija jimxu miegħu biss. U t-tieri ma nafux minn fejn ġew. L-għada s-sibt il-5 ta' Mejju 2007, il-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo f'konferenza tal-aħbarijiet jagħti dettalji ta' kif seħħ il-każ u jgħid li m'hemm l-ebda skop illi b'xi mod se tinħeba xi evidenza biex titneħħa l-ħtija minn fuq il-Pulizija. Illum il-ġurnata l-qraba ta' Bastian Borġ jgħidu illi l-mewt tiegħu setet tiġi evitata li kieku l-Pulizija ħadet l-azzjonijiet meħtieġa minn qabel. Għalfejn ħarġu 3 Pulizija u waslu biex qatluh. Meta orrajt ma kienx hemm it-taser gun dak iż-żmien, imma pepper spray kien hemm. Tista' tisparalu għal saqajh għax min qaddu l-fuq tawhomlu suppost biex jipproteġuna l-Pulizija. Il-ħadd 6 ta' Mejju 2007 jumejn wara il-qtil fi Knisja ta' San Bastian f'Ħalqormi jsir il-funeral ta' Bastian Borġ. Sallum huma biss il-fatti illi ngħataw mill-Pulizija u mix-xhieda preżenti illi kienu preżenti fil-post dakinhar ta' l-4 ta' Mejju 2007 hawnhekk ġewwa Ħalqormi. It-tama iżda hija illi l-inkjesta tingħalaq u bekk ikun jista' jingħalaq darba għal dejjem dan il-każ. Waqt li l-inkjesta hekk kif tkun magħluqa tingħata f'idejn l-Avukat Ġenerali u anke wara li l-Kummissarju tal-Pulizija l-istennija għall qraba ta' Bastian Borġ titkompla.